Jesper Christiansen huwa ir-raġel li ġie arrestat il-bieraħ wara nofsinhar f'Cadiz fi Spanja wara l-Pulizija Maltija qed qisu bħala t-tielet suspettat fil-qtil doppju f'Taslima. Christiansen li huwa Daniż ħarab minn Malta b'titjira lejn Barcellona nhar il-ġimgħa filgħodu. F'ħidma konġunta mal-awtoritajiet Spanjoli, Christiansen ġie arrestat il-ħadd wara nofsinhar f'lukanda f'Cadiz. Cadiz hija belt fir-reġjun ta' Andalusija fin-nofsinhar ta' Spanja, ftit il-bogħod mill-Marokk. Dan ifisser li d-Daniż vjaġġa aktar minn 900 kilometru biex wasal f'din il-belt wara li rifes Barcellona. Issa huwa mistenni li Christiansen jibda jiffaċċja proċeduri f'qorti Spanjola sabiex imbagħad is-suspettat fil-qtil tal-koppja jiġi estradit lejn Malta. La darba jerġa' jirritorna f'pajjiżna huwa mistenni jitressaq il-qorti akkużat bl-involviment tiegħu fil-qtil doppju ta' Dr. Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski. Sa issa tressqu quddiem il-qorti f'Malta Daniel Muka u Viktor Drakomanski. Muka mill-Albanija u Drakomanski mill-Maċedonja ta' fuq ġew arrestati u tressqu l-qorti akkużati b'qtil doppju u li serqu depp. Sa issa huma nżammu arrestati. F'inqas minn ġimagħtej wara li seħħ dan il-qtil doppju, il-Pulizija rnexxiela ssolvi dan l-omiċidju li seħħ it-tlieta 18 ta' Awwissu. Intant il-Pulizija għadha ma sabitx id-depp li allegatament instaraq minn fuq il-koppja. Mhux esklus li id-depp qiegħed fil-pussess tat-tielet suspettat. Il-ħamis li ġej se tibda l-kumpilazzjoni fil-konfront tal-Albaniż Daniel Muka. It-tnejn filgħodu l-Maġistrat Nadine Lija infurmat lill-avukati li kienet waħda mix-xhieda fil-każ li kellu Muka b'rabta ma' serq ta' ġojellerija minn Diamonds International. Madankollu l-avukati ma sabbu l-ebda oġġezzjoni u għaldaqstant il-kumpilazzjoni ta' Muka se tibda kif ppjanat. Fil-waqt li ta' Drakomanski se tibda fid-9 ta' Settembru quddiem il-Maġistrat Joseph Mifsud.